Beda l-proċess li mistenni wassal għal referendum dwar id divorzju nar 28 addit, ta' meju. Wara l-approvazzjoni tal-Parlament il-ġimma li għaddiet, l ewwel pass proċedurali ser jisir għada l-erba bil-publikazzjoni ta' mozzjoni għazzamma ta' referendum fil-gazzetta tal-Gvern. Mbati jiskatta l-mekanizmu stabbilit għall-arranġamenti loġistiċi li għandhom bżonni jagħmlu l-Kummissjoni Elettorali u l-Partiti Politiċi. Il-mozzjoni fil-gazzetta tal-Gvern tikkonferma uffiċjalment li l-mistoqsija mpoġġija qudiem l-elettorat ser tkun din taqbel ma l-introduzzjoni tal-azla ta' divorzju f'kas ta' kopja mizzewġa li tkun ila separata jew tkun ila ma fl-imkien għal millan as erba snin u meta ma jkunem lebda tama tama ta', ta rekonċiliazzjoni bejn il-mizzewġin fl li jkun garantit manteniment adegwat u jkunum ħarsat tfal? Għal mistoqsijiet ta' The Sunday Times fost id-69 deputat parlamentari, 12 minnom għalu li mumir ser jirukonoxu il-rizultat ta' referendum u fil-parlament ser jifvutaw xorta skont il-fema taħħom sid deputati l-esti jastienu f'kas li rizultat ta' referendum ikun kontra t-wemmin taħħom. Fil-waqt li u 30 deputat wieġbu li ser jirrikonoxxu r tal-poplu kif espressa fil referendum. Aċar membri parlamentari ma' kommettewx ruhom fil-waqt li żewġ deputati oħra ma' setawx xikunu kontatjati.